Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Dan jgħid il-Mulej: Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħed. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jgħajjatx, ma joħlix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazezz, qasba mġelġla ma jiksiriex, mużbih inemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jgħajjiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Jien il-Mulej sejjaħtlek fis-sewwa, battek min idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu, dawl għall-ġnus biex intiftaħ għajnejn l-omja, toħroġ lill-sira mill-ħabs u lil dawk li hemm fid-dlam minn dar l-għeluq. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Alla s-salvazzjoni tiegħi jiena nittama u ma jkollix miex nibżaw, għax qawwieti u għanjieti u l-Mulej. Għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħar lill-Mulej sejħu ismu, għarfu lill-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li jismuha fil-għoli. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għannu lill-Mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ għanni int li tagħmar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-Qaddis ta' Iżrael. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru qabad jitkellem u qal: Issa tassew qiegħed nifhem li Alla ma jħares l-enwiċ ħadd, imma jilqa' lil kull min għandu l-biża' tiegħu u jagħmel is-sewwa, ikun milli ma poplu jkun. U għabat il-kelma tiegħu lill-ulied Iżrael u xandrilhom is-sliem permezz ta' Ġesu Kristu li hu s-sit ta' kollox. Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha? Ibda mill-Galilija wara li Ġwanni kien xandar il-Magħmudija. Tafu kif Alla kkonsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa? U kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan għax Alla kien miegħu? Alleluja, alleluja. Ġwanni ra lil Ġesu riesaq leħ u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien, Ġwanni il-Battista kien ixandar u jgħid: Ġej warajja min huwa aqwa minni li jien ma jistħoqlix nitbaxxa qudiemu u nħolli l-qfili tal-qorq tiegħu. Jien għammitkom bl-ilma, iżda huwa jgħammitkom bl-Ispirtu Santu. U ġar li f'dawk il-jiem ġie Ġesu minn Nażaret tal-Galilija u tgħammet minn Ġwanni fil-Ġordan. U minnu fih u tira mill-ilma ras mewwiet jinfetħu u l-Ispirtu bħal ħamjima nieżel fuqu u mis-mewwiet instama' leħen. Int ibni l-Għażiż, fik sibt l-għaxqa tiegħi. Illum qed niċċelebraw il-Magħmudija tal-Mulej, il-bidu tal-Ministeru ta' Ġesu li kellu jdum 3 snin. Dan hu koll l-aħħar jum ta' żmien il-milt fil-Knisja. Dan iż-żmien urina 3 ħwejjeġ importanti fuq Ġesu. L-ewwel jurina kif fit-twelid ta' Kristu Alla sar bniedem. Ġesu twilet tarbija familja b'ommu missier. Din ikollha parti mill-pjan ta' Alla biex jiraġġana lura f'relazzjoni miegħu, kif ukoll biex isalvana mid-dnub. Dan jagħmlu permezz ta' Ġesu li twieled biex imut u jerġa' jqum. It-tieni, żmien il-miliet jurina li Ġesu tarbija u l-veru sultan ta' Iżrael. Fil-festa tal-Epifanija, it-tlet maġi ġew jaraw lil Ġesu, is-sultan tal-Lut, iġibulu rigali deb, is-sinjal ta' sultan, inċens, is-sinjal ta' saċerdot, u mirra li tħabbar minn qabel kif Ġesu kellu jmut bħala profeta. Iktar tard, fit-tislib, Ġesu jingħata l-inbit imħallat bil-morr. Fl-aħħar nett, dan il-ħadd qed niċċelebraw il-Magħmudija tal-Mulej. Fil-Vanġelu, Ġesu jiġi fix-xmara Ġordan u jitgħammed minn Ġwanni. Din tidher ħaġa stramba għax Ġwanni kien jgħammed biss bl-ilma waqt li Ġesu kellu jgħammed bl-Ispirtu Santu u bin-nar. Ġwanni jaqbel xorta waħda u ra s-smewwiet jinfetħu u l-Ispirtu bħal ħamiema nieżel fuqu u mis-smewwiet instama' leħen. Inti jibni l-Għażiż,
fi ksib tal-Ħadd tiegħi. Dan ifakkarna f'dak li Alla qal lill-profeta Iżajja fl-ewwel qari. Araw, il-qaddej tiegħi li jiena nwiesen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħet. Hawn, fil-Magħmudija ta' Ġesu fix-xmara Ġordan, naraw li Trinità kollha. Alla l-Missier jitkellem mis-sema, Alla l-Iben jinsab fix-xmara Ġordan u Alla l-Ispirtu Santu jinżel mis-sema u jara dak li qed iseħħ fuq l-art. Sar bniedem biex stajna narfuh b'mod iktar sħiħ. U mqar jekk aħna sempliċi bnedmin u jgeżwirna fl-imħabba ta' Trinità, fl-imħabba ta' Alla għal dejjem. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!